Is-36 vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'pajjiżna qed ikun irrappurtat mill-midja internazzjonali bi prominenza li ma bħala. Bosta siti internazzjonali qegħdin jgħidu kif il-kap tal-Knisja Kattolika qed isegwi il-passi ta' San Pawl meta ġie f'pajjiżna fis-sena 60 wara Kristu. Fuq l-ajruplan fi triqtu lejn pajjiżna, ġurnalist internazzjonali staqsa lill-Papa Franġisku jekk hux sejjer kif f'nofs il-gwerra bil-Papa wieġeb li qed jikkunsidra dan bis-serjetà. B'din ir-risposta skjetta tolqot l-aħbarijiet internazzjonali fosthom The Guardian. Din qalet li l-Papa Franġisku qed jikkunsidra li jmur ġewwa l-Ukrajna fejn għaddejja bħalissa l-gwerra. Il-midja internazzjonali innutat ukoll kif għall-ewwel darba f'Malta il-Papa Franġisku ikkritika b'mod indirett lill-President Russu Vladimir Putin minħabba l-gwerra fl-Ukrajna. Hawnhekk huma rreferew għad-diskors li l-Papa għamel fil-Palazz tal-President fejn tkellem dwar konflitti minħabba n-nazzjonaliżmu. Is-sit internazzjonali politiku rrapporta wkoll id-diskors tal-Papa fejn minkejja li ġie rrappurtat li kritika lill President Russu intqal kif il-Papa ma semmix isem Vladimir Putin. F'dan l-artiklu intqal kif il-Papa Franġisku uża iż-żjara f'Malta bħala opportunità sabiex jappella għal waqfien mill-ġlied. Is-sit Vatican News rapporta kif il-Papa Franġisku qal kif Malta fil-qalba tal-Mediterran għandha tkun strument ta' paċi u talab sabiex f'Malta u anke fl-Ewropa ikun hawn il-paċi. Is-sit Euronews irrapporta kif il-Papa kkundanna il-gwerra fl-Ukrajna. Kien hemm dawk li qablu din iż-żjara ma' dik ta' San Pawl fosthom is-sit Vatican News bit-titlu Pope in Malta in the Footsteps of St. Paul. F'dan l-artiklu intqal ukoll kif din hija r-raba' żjara papabbli wara iż-żewġ żjarat ta' Papa Giovanni Paolo II u Papa Benedittu XVI. Is-sit France 24 qal ukoll kif il-Papa Franġisku jinsab f'pajjiżna. Dan is-sit irrapporta wkoll kif il-ġimgħa il-Papa Franġisku qal li huwa se jmur bħal vjaġġ ta' San Pawl Apostlu. F'artiklu ieħor fuq is-sit Reuters ġie nnutat kif il-Papa Franġisku niżel fil-Mittjar Malti mill-ajruplan permezz ta' lift minħabba x-xatka. F'dan l-artiklu intqal kif il-Papa jinsab fi stat ta' saħħa tajba iżda għandu uġieħ fir-kubteħ u f'saqajh. Is-sit Rome Reports ukoll semma l-fatt li l-Papa niżel mill-ajruplan permezz ta' lift.